Irrid nara Malta li tkompli tagħti valur tassew lil-mara biex il-mara tasal fejn jixirqilha għax jekk tasal il-mara tgawdi s-soċjetà kollha kemm hi. U għalhekk li ninsab kommess li mat-tim kollu tal-Partit Nazzjonalista inkompli nara li l-bniedem jimxi l-qudiem. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech feluq il-konferenza li jum il-mara bit-tema Indaqs organizzata mill-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista. Tenna li la darbet niċċelebraw lil-mara u importanti nifmu kemm iridu nagħtu lil-mara dak li hu tagħha. Il-mara hi parti indispensabbli mis-soċjetà tagħna u għalhekk hu meħtieġ li din tkompli timxi l qudiem. Soċjetà li ma twiżinx u ma tagħtix valur lil-mara mhijiex soċjetà ġusta, mhijiex soċjetà kompluta. Jekk timxi l-mara quddiem, timxi s-soċjetà tagħna il-qudiem. Dwar il-ħidma li għaddejja bħalissa l-mekkaniżmu li għandu jwassal għal rappreżentanza ugwali fil-Parlament, Bernard Grech qal li għall-Partit Nazzjonalista il-mara għandha valur kbir u hi meħtieġa. Għaldaqstant minflok ma noqogħdu niddubitaw jekk għandniex nagħmlu dan il-mekkaniżmu, irridu naraw kif se neħħu kull ostaklu żgħir jew kbir biex naraw lin-nisa jilħqu l-miri tagħhom u jilħquhom f'numri akbar. Dwar ir-riforma fil-liġi dwar it-traffikar tal-bniedem u l-prostituzzjoni u qal li f'din is-sessjoni tad-diskussjoni il-partit immexxi minnu jemmen fid-dinjità tal-mara u li din mhijiex xi oġġett u għalhekk li qal li jixtieq li r-raġel u l-mara ikollhom id-dinjità minflok ma jintużaw biex xi ħadd isir sinjur minn fuq darhom. Il-ġisem tal-mara mhux xi biċċa makkinarju, tenna Bernard Grech. Aħna nemmnu u rridu li l-mara, il-bniedem, ikun tassew fiċ-ċentru tal-politika u rridu illi l-mara ma tkunx użata biex xi ħadd isir sinjur. Il-liġi rriduha biex propju ngħinu lil persuna tinqala mid-diffikultajiet u jekk jista' jkun ma tidħolx fid-diffikultajiet. Dwar l-effett tal-COVID-19 fuq il-mara, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hemm bżonn li l-mara tingħata aktar għajnuna fil-ħidma li jkun hemm bżonn issir fit-trobbija tal-ulied u anke fid-dar, partikolarment f'dan iż-żmien ta' sfidi partikolari. Min-naħa l-oħra u tenna l-appell biex loti tal-vaċċin kontra l-virus ikun aħjar u aktar effettiv, aktar maġġel iżda aktar korrett. Żvela kif raġel li ilu 20 sena emigrat u mara li ilha 30 sena mejta irċivew l-appuntament għal vaċċin. U dwar il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol, Bernard Grech qal li jemmen li l-bniedem m'għandux jgħix biex jaħdem, iżda jaħdem biex jgħix. Meta nibdew nifhmu dan, ngħixu ħajja aħjar. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista u kommess li jkompli jtejjeb il-ħajja tan-nies ħalli kulħadd ikollu wkoll l-opportunità jgawdi l-misriħ tiegħu u jsib ħin għalih innifsu.